U għajt li jekk tkun qiegħed hekk fejpu jew fit-terrazzi. Min sajqalak minn hemm. Xitrid iktar. Ma joqsob xejn. Għax jiġi sufan. Għandek ifimni għandek isu sufan. Isu bandla. Bandla fl-istess ħin. Naħseb minnu nifsu isu feature biex tissebba. L-iżjed l-iżjed għandek dekor fl-istess ħin. Ġej inti da qed tissebba il-ġnien, whatever il-terrazzin. U dan huwa il-materjal li għandu l-maintenance. Dak jirrikjedi maintenance, kif qed ngħidu, dak huwa il-palamma injama hija teak, sewa, tifla għal-weather, għal-temperature. Propju sew anke fid-dajjes di biex jagħmlu ċertu decking u xi. Però mbagħad tirrikjedi maintenance, jiġifieri il-xemx se jitqaxxarlek il-lakker iż-żebba li jkollu fuqu li biżmien inti trid tixkatla u terġa' tiħżeb. Kull sena. Idealment kull sena biex jidher kull sena. Jekk inti se tagħtihom jista' jkun li m'għandek bżonn maintenance kull sena. Għax jekk inti ħatattihom cover daw se tilqalhom ħafna tagħmilhom ħafna ġid. Illum il-ġurnata għawazla kbira u koll fej jitħlu suffani, tavolini, dak li kun jagħmel isu l-Angeria u koll terrazzini u flawdarja tiegħu. Ndru dawra? Mela. Tlaqna, mela hawnhekk inkomplu isu tkompli ma' din ta' tkompli eżatt mal-istess stil għandek sofa set, sa sofa sets jeżistu kemm kif qed narwa hawnhekk xi two-seater bl-armchairs coffee table u anke jeżistu minnhom li jkunu corners kont l-istil tad-dar kif inhu. Dal-materjal. Dak il-materjal huwa ratan. Ratan. Għandek xorta frame li jkun aluminium minn taħt li ma ħajrilu xejn, però mbagħad miksi bir-ratan fuq. Ratan isu speċi ta' bambu, speċi. Eżatt, wicker. Huwa wicker li jkun ikkrossjat wieħed kontra l-ieħor. U dan għandu maintenance? Le, m'għandux maintenance. Importanti ħafna il-cushions minn dejjem kif jista' jkun il-cushions jew jitattew jew anke li jiddaħlu anke fuq ġewwa jekk kienu possibbli. U hawn minnhom il-cushions ikunu proprju jidħlu fihom. Eżatt, dak il-stil u mbagħad għandek fejn il-cushions jidħlu anke ġol coffee table bħala storage biex inti qed tibżgħażiet għalihom. Dan huwa dak li jgħidulu resin u xejn. Dak huwa resin, dak huwa resin. Ikun jidher isu plastik kif qedna ma jkun iżjed taħtu. Issa eżempju dan għandu għalkemm huwa resin u jidher li huwa plastik ta' fjevi ma għandu wkoll id-daqqa il-vina tal-injama. Eżatt, eżatt, biex joħorġu ovvjament feature anke sabiħ jagħmel l-iktar dekor sabiħ fid-dar. Ovvjament, stili differenti, aluminium. Stili differenti għandak aluminium, kuluri differenti, aluminium bil-Pollywood, jew anke l-aluminium waħdu. Għażla basta ħafna. Hemmhekk ukoll. Wara wkoll għandek loungers, waħda forma ta' dajsa partikolari, pereżempju, ovvjament fi aktar stil għad-dar. Double bed, issa tgħid. Mela jekk m'għandekx biżejjed spazju fejn inti tagħmel mejda u anke sofa set tista' timorra xi ħaġa dan it-tip li huwa sufan. Ħanajtek li inti se tirrilassa fuq huma fl-istess ħin jista' jintuża bħala dining għaliex il-mejda qiegħda għolja. Twist żgħira ma tagħmlu vera prattiku. Eżatt, eżatt, eżatt. Hawnhekk di interessanti wkoll, da differenza tagħhom huwa recliner. Dak huwa komdu immens. Again, fejn wieħed ma jkollux spazju jista' jieħu lilu ovvjament tagħmlu dirett mal-ħajt jew inkella taqla' ftit il-barra tneħħi l-mejda biex inti tkun tissebba xi dar lura u jiġi rilassanti ħafna. Ifimni, u mbagħad ovvjament skont. Hemm stili differenti kif qed ngħidu kif kont ngħidu anke hemmhekk hemm għandek wicker jiġifieri bħal-ratan. F'dan il-każ għandek witch taħġiġ biex anke l-mejda ma titħammiġ. U hawnhekk qed nara wkoll meta jkollok set li jikkomplementa l-ġurġin. Eżattament. Hawnhekk għandek il-mejda li hija daqsxejn kbir. Għandek mejda, eżatt, u għandek is-sofa set li jikkomplementa l-istess mejda. U mbagħad ovvjament tista' wkoll tmur jekk ikollok xi pooler jew forsi fejn tħux xemx fejn ikollok ukoll. Loungers, eżatt. San loungers ovvjament għal-pulejas iktar li jintużaw. Again, bħala materjal titqgħod attent tixtri speċjalment minħabba klorin. Very important li jekk jista' jkun ikun aluminium. Il-klorin jagħmel ħsara wkoll. Il-klorin jagħmel ħsara, mbagħad f'dak il-każ iktar milli aluminium titmur l-anodized aluminium. Li huwa żjed speċifikat aluminium li huwa aktar resistenti għal-chemicals. Ħatom, ħatoħroġ, mhux toqgħod ħatmur mal-ewwel fuq il-lounger u ovvjament il-chemical reaction jibda jagħmel mal-materjal innifsu. Bħal soltu, grazzi. Welcome. Imma bħal soltu ngħidlek li għalkemm murejtna ħafna xaw. Importanti li għet jistaqsi biex ikun ċert dak li qed jixtri ma taqbadx tixtri li tara. Tistaqsi inti tkun taf x'inhu tajjeb għalik. Grazzi u lura l-istudio.